Il-Fondazzjoni Valletta 2018 nefqet aktar minn 40,000 euro f'parties, alkohol u affarijiet simili fl-ewwel 8 xhur biss mill-perjodu tas-sena li pajjiżna iċċelebra lil Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Din l-informazzjoni żelqet lill-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici wara mistoqsija parlamentari mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Iċ-ċifra ta' 40,231 euro li tal-Ministru ikopru l-entitajiet kollha li għaw taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Bonnici. Iċ-ċifri preżentati fil-Parlament juru li fl-ewwel 8 xhur tas-sena li għaddiet l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali nefqet 18,689 euro fl-istess tip ta' attivitajiet. Dan minn barra li ġie rrappurtat ukoll li diversi entitajiet oħra tal-Gvern qed jonfqu ħafna flus fuq festini u alkohol fosthom l-MFSA li s-sena li għaddiet nefqet 55,355 euro.